Fil-Parlament tlesta t-tieni qari għal riforma fil-liġi li tirregola l-professjoni legali. Permezz ta' din ir-riforma issa din il-professjoni wkoll se tkun regolata sabiex jiġu indirizzati r-riski li ġib magħha fosthom dik ta' ħasil ta' flus. Dwar dan, One News tkellem mal-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis. Huwa spjega kif fil-fatt f'din il-liġi tfassal qafas aktar sod għal din il-professjoni, dan fil-waqt li ġew rispettati tradizzjonijiet legali. Kull riforma għandha jkollha ċittadin fiċ-ċentru tagħha u allura għamilna pereżempju għall-ewwel darba reġistru illi inti kull ditta legali u kull avukat illi għandu warrant illi jista' jaħdem tista' tmur issibu fuq dan ir-reġistru għalfejn importanti. Ħalli ċ-ċittadin ukoll jieħu servizz tajjeb, ikun jaf li qed jiddilja ma' avukat illi għandu liċenzja biex jaħdem. Il-Ministru Zammit Lewis saħaq li l-Gvern huwa kommess li jwettaq din ir-riforma li baqgħet fuq l-ixkaffa sa mill-2008. Il-Ministru Zammit Lewis spjega wkoll kif din ir-riforma tissodisfa affarijiet fil-professjoni li ġew irrimarkati mill-Manival sabiex ikompli jiġi miġġieled il-ħasil ta' flus. Aħna rajna daw l-affarijiet u rajna illi namlu din il-liġi u namlu liġi oħra li diġà għaddiet mill-Parlament li tirregola dawk li jgħidulhom il-company service providers, ġifieri dawk l-avukati illi mhux imorru l-qorti, però l-iktar li jaħdmu fis-servizzi finanzjari, l-iktar li jaħdmu fir-remote gaming, fit-trust, illi huma biex ngħidu hekk iktar high risk ix-xogħol tagħhom fil-ġlieda ta' pajjiżna kontra l-ħasil tal-flus, il-kriminalità organizzata u l-finanzjar tat-terrorizmu.